Il-familja ta' Jai Shrestha, il-kurjer Nepalis li kien tilef ħajtu f'inċident traġiku fi triq Aldomoro fil-Marsa, għada qed tistenna ġustizzja wara aktar minn 3 snin. Jai Shrestha kien tilef ħajtu meta trakk inqaleb fi triq Aldomoro bil-konsekwenza li spiċċa tafeġ. Ma Sunday Times of Malta tkellem huwa Jai Anil Shrestha li spjega kif il-familja tħoss abbandonata u frustrata bid-dowmin fl-inkjesta maġisterjali brabta ma' din it-traċedja. Wastaqsa kif dan il-każ għadu mhux solvut u kif huma għadhom itħossuhom injorati. Anil iddeskriva lil ħoh bħala persuna twajba u dejjem bitbissima u spjega kif ħoh kellu ħolma kbira illi jara lil ommu jkollha dar u għejxin tajjeb. Anil Shrestha ħass il-bżonn li jitkellem wara illi l-ħadd li għadda kien Badur Pun, kurjer ieħor Nepalis tilef ħajtu f'inċident traġiku f'Birkirkara. Każ illi fakru fl-inċident traġiku illi ħażdet il-ħajta ħoh. Wastqar il-ħsibijiet tiegħu huma mal-familja ta' Kim Badur Pun u insista li qed jifhem l-uġieħ li qed tħoss familtu. Aktar kmieni din il-ġimgħa News kellem ma' oħt il-mara ta' Kim li ddeskrivitu bħala il-pilastru tal-familja. Matul din l-intervista l-familjari ta' Kim Badur Pun qalu wkoll illi hu kien raġel ġenwin bħal kbira u dejjem lest biex jgħin lil kulħadd. Anke huma saħqu illi għada issir ġustizzja għal mewta traġika ta' Kim u min wettaq dan ir-reat għandu jieħu dak il-ħaqqu.